Il-Parlament mhux se jkun qed jiltaqa' fil-bini l-ġdid kif kien skedat. Is-sessjoni tal-Parlament kellha tibda ssir fil-bini l-ġdid mit-tieni ġimgħa Ottubru. Iżda minħabba li l-kuntratturi li qed jaħdmu fuq il-proġett tal-Parlament il-ġdid naqsu milli jlestu x-xogħol fid-data stabbilita, dan mhux possibbli. Dan wassal biex il-Gvern Malti jibda jimponi multi fuq l-istess kuntratturi. Fi stqarrija ntqal li l-Gvern kien insista mal-kuntratturi tal-istess proġett biex jagħtu bil-miktub id-data ta' meta l-proġett se jitlesta. Eventwalment irriżulta li sal-aħħar ta' Settembru kellhom jitlaħqu numru ta' miri mal-kuntratturi biex il-Parlament jibda jiltaqa' fil-bini l-ġdid. Hawn il-Gvern fakkar li l-miri kienu aċċettati mill-istess kuntratturi u kien għalhekk li tieħdet id-deċiżjoni li jkunu imposti l-multi. Il-Gvern fakkar kif dan il-proġett waqa' lura b'sentejn anke minħabba nuqqas ta' pjanar serju taħt amministrazzjoni preċedenti. L-istqarrija qalet li b'dan il-mod il-Gvern qed jara li għal kuntrarju ta' dak li ġara fil-passat jimxi b'serjetà fuq proġetti ta' infrastruttura ta' dan it-tip.